Fid-dawl tal-akkużi ta' abbuż u illegalitajiet f'Għawdex, il-Prim Ministru Joseph Muscat wieġeb għal email mingħand wieħed mill-canvassers tal-Partit Laburista bil-frażi "What the f*** Joe?". Is-sit The Shift News żvela emails bejn il-canvasser Joseph Dalli u l-mexxej Laburista dwar allegati abbuż u illegalitajiet mill-iżviluppatur Awċi Joseph Portelli. Fil-korrispondenza li tmur lura għal Ġunju tal-2014, ftit aktar minn sena minn meta l-Partit Laburista tela fil-Gvern, Dalli prova jiġbed l-attenzjoni ta' Muscat dwar allegat abbuż li kien għaddej fil-bajja ta' San Blas. L-email intbagħtet ukoll li Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri. Iżda meta rċieva dan l-ilment ta' Joseph Dalli, Muscat wieġbu li din ta' San Blas kienet biss qlajja wara li xott għallu "What the f*** Joe, I am offended". Kollox jindika li Dalli kien wieħed mill ħafna persuni mqabda mill-Partit Laburista biex ixerdu l-propaganda Laburista fuq Facebook. Ir-rabja tal-canvasser Laburista reġa' tħarġet fl-aħħar jiem meta reġa' bagħat korrispondenza oħra u din id-darba ikkopja wkoll iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar Johan Buttigieg. F'dan il-każ evidenti l-użu tal-indirizz privat tal-Prim Ministru bid-domain josephmuscat.com li jidher jintuża wkoll mill-Chief of Staff tal-Prim Ministru. Dalli tenna li l-istess żviluppatur Awċi kien il-moħħ wara l-applikazzjoni għal villa bil-pool fuq Art ODZ fil-Qala, permess li ġibet rabja enormi mill-Awċin. U jallega li Muscat qed jipproteġi dan l-abbuż f'Għawdex fil-waqt li jgħidlu Prim Ministru ma tistax tgħid li ma tafux, b'referenza diretta għal Joseph Portelli. Din mhix l-ewwel darba li qabżitlu sew lil Muscat bil-frażi użata f'din l-email tfakkar lil bosta f'dak li kien seħħ fil-Parlament Ewropew meta dak iż-żmien kien għadu MEP. What the hell?